Illum bħassan oħra ħannibda career mode. Anka sena oħra fil-nista oħra għamilta ma' Stoke City dis-sena ħammur l-istess lig, ħammur fil-BPL għax sajt kull sena il-BPL li laqwa lik. Imma minn flok ovvjament ħanażil tim ieħor. L-ewwel ħaġa kif taraw qed inqelleb ħabba biex niċċekkja transfer budgets. Kif tistgħu taraw mhumiex għoljin ħafna. Insomma, jien għażilt li immur bl-Everton. Tafu l-Everton sejrin ħara għalhekk ħammur jiena ħalli nirrebbaħhom il-lig u hija forsi ma rrebbaħhomx il-lig. Ma talaqqas jispiċċaw ġo post tajjeb. Kif se taraw għandhom 56 million u kkomparat fimni ma' klabs oħrajn apparti l-klabs l-kbar jidher li aħna tajbin kif se taraw 39, 55 f'dawk l-medina apparti klabs kbar bħal Chelsea, United u oħrajn. Mela, ovvjament, għal min marax is-series ta' sena oħra, il-manager kien jismu Buzubba u ħansemmiħ Buzubba għal din is-sena wkoll. Alright, Buzubba will return. Mela, nationality ovvjament Malta u idol li naqa fejn edha Malta hemmhekk ara how nice. Issa selector avatar weevil. Ndikun ta' s-sena oħra kien, għaddu prova namel kemm sekund kollox bħal ta' s-sena oħra. Le, mhux da, żumux da. Ndikun kien da, asna fjak, ndikun da kien iwa. Insomma, ħan nagħmilha dak. Kif ovvjament difficulty legendary u dik Euro. Issa tillowġa dik u nkellimkom ftit wara. Mela kif tistgħu taraw dawn huma l-overview tal-objectives of the season, youth development, 10 million profit, alright, Blasens gain 80 million earnings from shirt sales within a season, qualified to Champions Cup. Din suppost b'damluha, ġifri jekk niġu r-raba u l-ħames għandna nġibuha, ġifri tajjeb. Finish in Champions Cup place u reach semi-final FA Cup. Nispraw l-għamluha dik forsi tkun naqa challenging jissamraw. U financial alright. Reduce player wages by 75k a week. Issa naraw. ħammur naraw naqa ħitti. Mela kif sew taraw dan huwa tim u ħafna players tajbin li ma nafx għadhom fuq ir-reserves. U ħafna players li żgura li mhux se jilagħbu għalhekk ħajkoll nispiċċa nitfa' ħafna players on loan u anke forsi nbih. Imma ħafna players tajbin. Bolassi issa naraw kif ħanamlu eżatt għax ħafna players, ħafna midfielders u l-problemi li ma' striker. Apparti daw, 69 rated, għadu zaħir, ġifri ovvjament, ma naħsibx li ħanlab li l-unajt il-verita, nispera li n-nex li nġibri xaħti ħor aħjar. Għax għadu zaħir, u strikers ma nix minn fejn nażlu, ngħidu l-verita. Għanna ħafna midfielders, iżda ma nix minn fejn nażlu. Ħanna ranġat tim, ħallu mbagħad immur nagħmel logħba tal-pre-season tournament. Filmni naħseb dawn l-iktar li nista' nagħmel għal dat tim biex nbiddel. Il-formation naħseb ħanħalli l-istess, issa naraw ħammura l-logħba tal-pre-season tour. Mela kif tistgħu taraw l-logħba tagħna ħnabu kontra l-Milan, ejja ħanirbħu. Il-lost jamen. Tajjeb. Gaja. Gerson tajjeb. Naqa passing play. Il-lostra. Tħodulu, tajjeb eja. Eja minnem? Il-lostra men. Bxej ma jrid jidħol fucking ball. Tajjeb, come on, 1-0, eja minnem. Ara, tajjeb, ok. Xsibtu mussejtiħ, għax ma qassamx ma l-ewel, ma. Il-bolasi, bolasi. Il-lostra xint ħazin. Ostjaw ħab xej bissat nirpu, Inna nixxutjaw aħba ma doffi u ma nix jidħol fucking ballon. Le, u tamilli xek. Ħriġt il-keeper, torti 1-1. Illa men, fejt fajtu. Il-lasta! Le! U għaja! Tħallu għam, xek joġobkom
طيب قصة مما طيب بلاي باك يا طيب ومنو الجدا إلوستيا الله هارس فليغ الله هارس طيب طوان مela issa ovvjament kif għattilkom qegħdin nippruvaw nġibu xi players kif għattilkom għandna bżonn striker kif tafu l-logħba għaddit irbaħni 2-1 imma kif għattilkom għandi bżonn striker importanti ħanġib il-Marshall għalkemm dajra left mid ħanġibu l-Marshall sonu buħ left mid jew striker ovvjament ħajkun player importanti ħafna għalhekk ħanamluh crucial ħanaraw naqa xiridu iktar alright irridu 5 years tajjeb ħanamlu accept għax 5 years għal Marshall bla dubju ma tajbin ħafna ġifri ma nistax ngħid le alright ma jridux release clause alright we għaw fucking abda bullshit tifhimni assume it will be okay alright accept ejja ħanaħilsu alright issa signing bonus 1.7 million that's a lot of man cash man u 2 million kważi kull 15 appearances din naħseb ħanbiddilha għax 1.7 million signing bonus ħafna naħseb plus bi għal kull 15 matches jaqla daqshekk ma ħanġ ġbitni il-weġ ħanħallilu l-istess mis-semmissilu ma diħan għamlu 1.4 ħanħallilu 1.4 naħseb xorta tkun tajba u daħan tal-axħilu 25 wara l-bajt suppost eżatt 25 ħanħallilu 25 nispera li jaċċett ovvjament dan ħajkun player importanti ħankunu ħanaxxuħ għal xi 47 million jekk inġibuh ġifieri it's a lot of cash u jibqa' għandna kważi 14 million alright mela dak kollox aċċettaw ġifieri suppost ħajkun jista' jilab magħna. Diġà għamilna signing ta' Duluris ħanipprova nġib xi strikers oħrajn kif tistgħu taraw dawn huma xi ftit minnhom. Ħammorru għat-tieni logħba kontra l-Borussia Dortmund bla dubju ħnibda l-Marshall left mid u Rooney striker. Ħanipprova nibqa' b'dil formation. Tajbin Dortmund, ngħid il-verità tajbin. Tajjeb, ejja, skor, le, ejja Marshall. Il-ostra. Le, mux hekk, please. U ejja xħara. Il-ostra minn għandhom id-defense fuq wara b'xi ballum b'xej ma jrid jgħaddi. Ara kif qed jaqbżuna u l-keeper jgħid ħara mejjed, positioning xej. Uwejja! Le! Tal-misħija lajna 2 ġis sekondi. Uwejja! Le! Tal-misħija boys 3 fi kwarta. Tal-misħija ostja. Tajjeb dak nasab Marshall. Iwa Marshall. Debut goal. Għalla li qed naqlaw xebba ma tal-anqas skurja Marshall. Tajjeb. Għalla l-logħba tlifnija u ngħid il-verità fuq il-formation ma ġiet inħossni kombi. Issa ngħid il-verità bejn ġiex formations bejn 4-1-2-1-2 u 4-4-2. 4-4-2 toġobni ħafna għax sempliċi ma m'għandek xi strikers u naħseb toġobni. Imma dir 4-1-2-2 toġobni ħafna wkoll. Imma il-problema hi peress li għandna ħafna left mids, peress li għandna ħafna midfielders u strikers qatt m'għandniex. Allura naħseb li l-aħjar ħaġa nistgħu nagħmlu għalissa hija l-4-4-2. Forsi l-qoddim inbiddilha, forsi minn 4-4-2 nagħmilha 4-1-2-1-2. Iżda naħseb għalissa l-aħjar deċiżjoni li nistgħu nagħmlu hija 4-4-2. Issa. Il-problema kif għattilkom li m'għandniex striker. ħanifal Marshall, naħseb dik l-aħjar ħaġa s-għamil, nifal Marshall striker, ndaħħal Miraras left mid, floku. Suppost da kollox, issa naraw kif ħanamlu, ħankomplu. Ejja. Marshall, jekk joġbok. Tajjeb, wieħeb xej, qegħdin nirbħu,
jekk nirbħu din ngħaddu ġifri importanti ħafna li nirbħu. Tajjeb Ostral clearance, ħanaqbdhom bil-counter attack, Marshall. Mur iftaħ, tajjeb. Tajjeb. Nice ġubo li jesigar sinna l-ħisfalliħ. Tajjeb, 2-0 jemnem. Mela kif rajtu għaddejna għax irbaħna, allura l-arbaħna suppost ngħaddu għal round li jmiss. Iżda daħ jkun kollox għallum. Għax ovvjament diġà huwa xi ftit twil mhux ħażin. Il-logħba li jmiss kontra l-Inter. Daw x'inhu huma hekk. Alright, daw nagħtu miljun x'għaddejna ġifieri tajjeb ħafna. Imma jekk inti ġdid kun ċert tagħmel like, subscribe u comment u xerja dan ħalli nkabru wkoll komunità Maltija tal-gaming fuq YouTube. Dir iktar nixtieq li nkabru komunità fuq YouTube, imma insomma. Subscribers qed jitilgħu verament kuntent. U anke views importanti wkoll. Kif għattilkom da kollox għallum. Jekk għandkom xi kommenti għajduli fil-comments forsi xi players. Da kollox, ciao għalikom.